Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li laqa fid-dar ċentrali l-President tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber flimkien ma' bosta personalitajiet ewlenin li jinsabu f'pajjiżna l-Assembleja tal-Partit Popolari Ewropew. F'kommenti li tal-Net News Manfred Weber sostna li jinsab ferħan ħafna li qiegħed f'Malta, partikolarment fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u faħħar l-impenn tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, speċjalment wara r-riżultat tal-elezzjonijiet tal-MEPs f'Ġunju li għadda u l-akwist ta' siġġu fil-Parlament Ewropew. That's why we are at the beginning. We define here in Malta some key elements for this future approach for the European Union, and there again with the ideas we will take back from Malta to Brussels and to Strasbourg, we will have a good future for Europe. And I just want to applaud also again to the party here, to our friends here, Bernard, to you as leader here, because again the elections were extremely successful and we are leading in the polls, we are strong. That's why for us Malta is a winning country. Weber sostna li din l-Assembleja hija ta' importanza kbira sabiex il-Partit Popolari Ewropew jkompli jaħdem biex itejjeb il-ħajja tal-Ewropej, speċjalment il-middle class. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu laqgħu wkoll il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Dubravka Šuica fejn flaqa bilaterali ddiskutew l-ikbar diffikultajiet li qed jolqtu lil Malta bħala pajjiż fil-Mediterran u fin-naħa t'isfel tal-Ewropa. Šuica fil-fatt ser tkun il-Kummissarju l-ġdid responsabbli mir-Reġjun tal-Mediterran. Preżenti għal din il-laqa bilaterali kien hemm ukoll l-MEPs nazzjonalisti David Casa u Peter Agius flimkien mas-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Galea.